l-għodwa tajba u tmiem il-ġimgħa tajjeb. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum il-ġimgħa 17 ta' Diċembru immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin f'dan iż-żmien partikolari tal-Avvent, żmien privileġġjat millum sa lejlet il-Milied u għalhekk din il-quddiesa nitolbu mod speċjali l-Mulej ħalli aħna ikonna fina din ix-xewqa li hu jiġi fina li aħna nilqgħu f'qalbna. L-lum speċjali nitolbu għal Papa Franġisku illi jalaq illum 85 sena. Tolbu ħafna għabżonijiet tiegħu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna inti l-Missier Mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li ħlaqt il-bniedem u fdejtu, intrid li ibnek isir bniedem minnhom li baqgħet dejjem verġni. Fil-ħina tiegħek il-qatt tal-btana biex ibnek il-waħdini li sar bniedem bħalna jagħtina sem fin-natura tiegħu ta' Alla u li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob sejjaħ lill-uliedu u qalilhom: Inġabru u isimgħu ulied Ġakob, għatu widen lill-Iżrael missierkom. Ġuda, int lilek ifaħruk ħutek, idek fuq ras l-edewwa tiegħek u quddiemek imilu ulied missierek. Int ferħ tal-jun, o Ġuda, inti iben mill-priża tiela, bħal liljun imkennen, mimdud bħal mart liljun. Min se jqajmek? Ix-xettru minit Ġuda ma jitneħħix, u l-ħatar minn bejn riġleħ sakemm iġibulu l-ħaraġ u minnu il-ġnus jisimgħu. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Għas-sarm responsorjali jgħidu flimkien: tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. Tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bien is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Flimkien, tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. Jinżel mill-muntanji islim lill-poplu, tinżel mill-għolijiet il-ġustizzja u jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva il-fqajrin. Flimkien, tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. Tħaddar fiemu l-ġustizzja u s-slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf fl-art. Flimkien, tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. Ismu jibqa' jissemma l-dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx.
Bih jidbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħini. Flimkien, tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. O erf tal-oli, li tqassam kollox bil-qawwa u ħlewa, ejja allimna triq il-għaqal. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Ktieb in-nisen ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil Iżak, Iżak nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu, Ġuda nissel lil Fares u lil Zaraħ minn Tamar, Fares nissel lil Hesron, Hesron nissel lil Aram, Aram nissel lil Aminadab, Aminadab nissel lil Naħson, Naħson nissel lil Salmon, Salmon nissel lil Boaz minn Rahab, Boaz nissel lil Obed minn Rut, Obed nissel lil Ġesse, Ġesse nissel lil David is-Sultan. David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel lil Roboam, Roboam nissel lil Abija, Abija nissel lil Asa, Asa nissel lil Ġosafat, Ġosafat nissel lil Ġoram, Ġoram nissel lil Uzzija, Uzzija nissel lil Ġotam, Ġotam nissel lil Ahas, Ahas nissel lil Heżekija, Heżekija nissel lil Manassi, Manassi nissel lil Amon, Amon nissel lil Ġożija, Ġożija nissel lil Ġekonija lil Ħutu, kien żmien l-eżilju f'Babilonja. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel lil Salatjel, Salatjel nissel lil Zorobabel, Zorobabel nissel lil Abihud, Abihud nissel lil Eljakim, Eljakim nissel lil Azor, Azor nissel lil Sadok, Sadok nissel lil Akim, Akim nissel lil Elihud, Elihud nissel lil Elazar, Elazar nissel lil Mattan, Mattan nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuseppi ir-raġel ta' Marija li minna tweled Ġesu li sejħulu l-Messija. Mela nisel kollu kien minn Abram sa David 14 nisel, minn David sa l-eżilju ta' Babilonja 14 nisel u mill-eżilju ta' Babilonja sa l-Messija 14 nisel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Meta naqraw dawn l-ismijiet, forsi jiġina f'moħħna għalelli kellu għalfejn fil-bidu tal-Evanġelu tiegħu San Mattew jagħtina din-lista ma tispiċċa qatta ta' ismijiet li għalina ħafna minnhom huma strambi u jista' jkun ukoll li ħafna ma jfissru xejn għalkemm parti l-kbira qegħdin fit-Testament il-Qadim. Imma hemm skop għaliex San Mattew fil-bidu propju tal-Evanġelju tiegħu iġib din il-ġenealoġija, l-arblu tar-razza ta' Ġesu. Hemm skop u il-poplu Ludi, n-nies fost il-poplu Ludi li kienu qed jaqraw l-Evanġelju għas San Mattew kitab għalihom setgħu jifhmu anki t-tifsira ta' dawn il-persuni li jissemmew hawnhekk kienu mitla tagħhom u għalhekk jifhmu x'rid jgħid San Mattew meta għamel din il-lista ta' persuni li fl-aħħar iwasslu għal Ġesu bin David. X'kien l-iskop ta' San Mattew? L-ewwel nett li juri li Ġesu Kristu kien bin David, jiġifieri min nisel ta' David. David persuna tant importanti fl-istorja tal-poplu Ludi u jekk ninnotaw dawn l-ismijiet kollha jduru propju ma' David.
Jiġifieri għandek minn Abraham sa Ġakob imma fin-nofs hemm David. U allura rid juri dan San Mattew għaliex il-poplu Ludi kien jemmen illi il-Messija se jkun bin David. U rid jurihom kif Ġesu il-Messija kien bin David. Hemm ukoll ħaġa oħra li toħroġ ħafna ċara propju f'din il-lista li għamel San Mattew. Dawna ma kinux kollha qaddisin, anzi, meta tara l-istorja tagħhom kien hemm ħafna midinbin anke magħrufa fosthom, nies li għamlu mat-tajjeb għamlu ħafna ħażen ukoll. U li jurina San Mattew huwa li Ġesu twieled propju f'din il-razza, kellu din ir-razza li ma kienx razza pura, imma razza imtebba, razza jiġifieri fejn kien hemm ukoll ħafna midinbin u ħafna ħażen, u Ġesu ġie hemmhekk propju għaliex Ġesu ġie biex jifdi lill-bniedem. U għalhekk qalb umanità midinba. U Ġesu ġie biex propju jġib is-salvazzjoni, biex hu iwassal l-imħabba tal-Alla u l-ħnina tal-Alla lejn kull bniedem. Hawnhekk din lista turik kemm fil-fatt l-istorja ta' Ġesu hija storja inklużiva, jiġifieri li tinkludi n-nies mhux li teskludi, li tinkludi din il-familja kbira biex hu jressaq il-kulħadd lejn Alla, anki dawk li jkunu tbedu. Ġesu ma ġiex għal min m'għandux bżonnu, imma ġie għal kulħadd għax kulħadd għandu bżonnu, imma speċjalment anki għal min tbiet minn Alla. U għaw toħroġ ħafna ċara bil-mod kif jispjega San Mattew l-ewwel nett il-ġenealoġija li twassal għal Ġesu, ġifieri li Ġesu legalment kien minn din ir-razza. Imma wkoll id-differenza fit-twelid ta' Ġesu. Il għaliex ninnutaw hawnhekk wara din il-lista sħiħa li jagħmel San Mattew, fl-aħħar jgħid Giuseppi li kien il-missier legali ta' Ġesu, ma jgħidx li minnu tnissel Ġesu, imma Giuseppi ir-raġel ta' Marija illi minna twieled Ġesu. Illa għaliex ma kienx Giuseppi il-missier naturali tiegħu, missier legali. U għalhekk hemm din id-differenza fil-waqt li hemm din ir-razza sħiħa, hemm din id-differenza li ġab Ġesu illa għaliex hu twieled minn Marija. L-iskrittura semmi araw ix-xebba ssirhom, referenza għal Marija, u għalhekk ġab din is-salvazzjoni lill-bnedmin kollha. Aħna llum meta naqraw dan l-Evanġelju għandna nħossu din il-gratitudni lejn Alla u anki li nagħmlu kuraġġ fil-ħajja tagħna. Alla jagħmlilna ħafna kuraġġ. Illa għaliex aħna il-kol midinbin, il-kol neħtieġu s-salvazzjoni tiegħu u nafu li għalhekk ġie fostna. Għalina midinbin. Ġie biex jagħtina l-ħajja, biex jisalvana, biex jgħinna ma nibqgħux fid-dnub tagħna ma nkunu nistgħu ngħixu ħajja ħafna isbaħ u aħjar viċin tiegħu. U għalhekk din l-okkażjoni llum nirringrazzjaw il-Mulej, nitolbuh ukoll biex aħna dejjem ikollna qalbna miftuħa għalih, għall-imħabba li jrid jagħtina, għas-salvazzjoni li jrid iġibilna u narfuh tassew bħala is-Salvatur tagħna, dak li jagħtina l-ħajja u l-ħajja li tibqa'.
Issa nresqu talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli ix-xanda l-Evanġelu tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk illum speċjali għal Papa Franġisku feluq sninu biex inti tkompli tgħinu fil-ħidma, fil-missjoni tiegħu, tbirku u tħarsu dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li llum jew dawn il-ġranet ukoll jiċċelebraw eluq sninhom biex inti tkompli tberikhom u tħarishom dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal morda kollha fid-djar jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għal kura barra minn Malta. Nitolbuk biex huma jirċievu l-għajnuna li jeħtieġu fid-tbatija tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dawn il-ġranet iħjuna tassew ħalli qalbna tkun dejjem aktar miftuħa għalik għall preżenza tiegħek f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawn kollha li f'dawn il-ġranet ikunu waħedhom jew li jħossuhom waħedhom biex isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk it-tfal kollha li qegħdin iħadmu t-talenti tagħhom kemm Malta kif ukoll f'esperjenzi barra minn Malta biex inti tberikhom tgħinhom ħalli dak li inti tajthom, id-doni li tajthom jarfu jiżviluppawhom tassew għall-glorja tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu mulej biex tilqa' fiħdanek il-dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek u għatina li b'dawn il-misteri qaddisa ikun jisħoqilna nitwettqu bħobbs is-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfu qlubna l-fuq. Hekk semgħu lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xantir tagħhom. L-om verġni stennitu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rih meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-feħ nitħejjew għall-misseru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġi mal-arkanġi matruni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda.
Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferr il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirz tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza, Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bikel is-sema nitolbuku Alla li tista' kollox biex timlina bix-xewqa li quddiem Kristu ibnek li ġej inkunu niddu bħal imsiebaħ kollha dawl mixawla mill-Ispiritu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Roddu ħajr l-ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online. Aktar dettalji fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Billi llum nibdew dan iż-żmien privileġġjat ftit ġranet qabel il-miliet, millum sal-miliet aħna se nikkonsidraw nikkontemplaw il-misteri tal-ferħ. Noffru dan ir-Rożarju llum għal bżonnijiet ta' Papa Franġisku feluq sninu. Alla tagħna smat talbtana ina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għallik jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li s-Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna n-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mtimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu offrilna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek,
ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Jikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ, meta sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missienna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek,
imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa min-nar tal-infern. U ġenera rweħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa min-nar tal-infern. U ġenera rweħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwal lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu, frott imbierek ta' ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddillilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen.
Mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ħniena, Kristu ħnina, mulej ħniena, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinita Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Alla, itlob għalina, Imqazza 14 bejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina Qaddisa Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħin u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk li jistaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.